Il-warraf san l-arrittajib tal-spettaturi jiena unina ninsabu għawek kondi fuq il-sufan l-esti għal-programmi uħar Lifestyle & Co. Il-programm tal-lum ħankun għedin nilqa diversi mistiedna fl-appartament tiegħi. Ma jistax jonqos ukoll anke li niċċaqal u ftit. Infatti ħan naqgħod anke b'mod dirett ma' Ingrid li tinsab fil-ġim tagħna għal sezzjoni ta' taħriġ fiżiku. Intom it-tfal ibqgħu hemmhekk ukoll għax għalikom għandna r-rokna ta' tfal fejn illum ħanikrejaw wieħed mill-aktar karattri popolari magħkom. Jien minn hawnhekk ħanħaddi għall-bidu tal-programm ħanħaddi għall-kċina tagħna fejn ħan nintaqa' ma' Steve, ix-chef residenti ta' kull nhar ta' ħamis biex naraw x'ħankom qegħdin insajru flimkien. Ringrazzjat Steve, jiena appuntamenti ieħor miegħek ħajkun anke għall-ħamis li ġej, però ma' telespettaturi tagħna l-appuntament huwa għal-għada bejn it-tlieta u nofs u s-sitta għall-programm ieħor Lifestyle & Co. Is-serata tajba dejjem fuq TV Antwerp.